Edin fil-pub O'Reilly's biex nagħmlu t-tieni podcast. Podcast imsejjaħ Polemika. Jien u Rodney, però l-mistieden tal-lum huwa speċjali minħabba fil-podcast tas-sena l-oħra iddeċida li ma jiġi, nitorbu jiġi ħabib tiegħi kuljum, però ma jiġix. Però darba nnexxilna nġibuh. Jesmond il-Ħaġġ. Jesmond illum jiżitina ħafna stejjer importanti għax il-futbol Malti sa jieħu xejra ġdida Rodney. Li tim Malti jiġi mixtri minn investituri barranin. Minn investituri barranin, issa jidinna minn huma Amerikani, u issa jiġri li tfisser ħafna. Żgur qatt maħlomnija, naħseb qas in-nies tara ħaġġiet qatt maħolmuha. Tajjeb. Però nixtieq nistaqsik l-ewwel waħda hija din. Għax dik ta' ġietni f'moħħi ma nafx għaliex. Ftakart fid-dadi tiegħek għalih illum. Il-bezzina ħatibqa' fuq il-flok? Għadna ma d-taħdiġ deċiżjoni jekk hux ħatibqa' jew le. Tista' tibqa' u tista' ma tibqax. Irridu morru lura, għax ovvjament l-aħbar sabiħa l-futbol Malti li Malta kollha u minħobb il-futbol Amalja nhar is-Sibt li għadda, kulħadd segwiha. Però dwarha ħajtkellimna Jesmond il-Ħaġġ, kulħadd jafu, però ovvjament ngħidulu bħala Jesmond hawnhekk it-tim direttur tekniku, tim manager ħafna roli. Però morru lura għax lajjet hawnhekk għandna ċans tal dawn it-tliet kwarti u sija li ġejjin. Ħadd 4 noti ta'. Jiena minn moħħ, jiena DJ minn ħaġa oħra, dak li jitla li f'moħħ insaqsija, jekk irid ma jwieġibx ma jwieġibx. Ħamorru lura mill-aħbar ta' dil-ġimgħa. Il-klabb dejjem kien fuq bażi fuq foundation b'saħħitha, il-familja Bezzina. Però tisma' barra min jgħidlek li pereżempju il-bambini tieħ il-glorja tal-ġenna Sur Tony, meta kien irid il-lig iġibu. Ranier iktar business minded, forsi mhux daqshekk neċessarjament moħħu fit-tim, għalkemm ovvjament kien jinvesti wkoll. Però id-differenza inti li ħdimt magħhom, operaw it-tnejn, mexxew it-tnejn, is-Sur Tony u Ranier, id-differenza fl-opera tal-klabb. Kan nibdew minn hemm kif jgħidu l-Ingliżi, comparisons are odious. Ġifieri li toqgħod tikkumpara wieħed mal-ieħor. Ranier għalkemm mexa dejjem fuq il-passi ta' missieru, iskażhom m'hemm xi tgħid. Li hu żgur waħda bejnithom it-tnejn. Tony kien li sar president u għadu ngħidlek sallum li sar president li qatt rebaħ il-kampjonat Malti, kellu 28 sena, warajh għalkemm kien hawn presidenti. Ranier Bezzina, 40 sena rebaħ jew 41. Li żar tnejn ġifieri. Li żar tnejn li rebħu bħala presidenti il-kampjonat Malti. Ġifieri xi ħaġa minn missieru Ranier. Ranier kemm ilu Ranier ilu 5 snin. Sfortunatament meta Tony marat kien ġa kellu rigni fidejh tal-klabb, ġifieri l-aħħar snin ta' Tony. Ranier u Tony ta' dritta, mexxa l-klabb, ġifieri ma kienx ħaġa meta Ranier laħaq president ma kienx ħaġa bi kbira kompla fejn kien beda ma' missieru. Fil-ewwel sena, t-tieni sena ħadna l-kampjonat, ġifieri rbaħna l-lig, ma xew ħafna jinsew ħafna affarijiet. Għana Ranier rebaħ kull tazza li għandu l-futbol. L-aħħar ħatuh 2021 u 2021. Tony Bezzina kien ġamiet. Issa ta' wara l-Covid. Eżatt, Tony Bezzina kien ġamiet. Ranier kemm ilu president dal-4 snin, rebaħ kull tazza li fiha l-futbol Malti. Rebaħ il-lig, rebaħ il-trofi u rebaħ żewġ Super Cups. Ġifieri xogħol u għamlu. Hawn min għamel 30 sena ma rebaħx waħda minnhom daw ġifieri. Jesmond, inti dejjem kont wieħed maqut mal-familja Bezzina, barra li maqut mal-ħibs. Dejjem tara l-ħibs, tara xi ħadd ta' Bezzina u Jesmond. Issa, din ta' barrani, ta' investituri barranin jiġu biex jixtru il-ħibs, il-klabb tal-ħibs, il-kumpanija ta' sejdinna eżatt inti, sa jixtru, sa jieħdu, sa jkollhom saħħa, min fejn ġiet. Mir-Ranier. Għara, isma' nara, ħanibdew le, mux minn hemm bdiet. Tħabbar dil-ġimgħa. Isma' nara. Xi ħaġa f'sekonda di. Isma' nara. Da kollox bida bis-saħħa tal-liġi tal-kummerċjalizzazzjoni. Li kieku ma ġietx introdotta il-liġi tal-kummerċjalizzazzjoni. Dal-pass la minnana ma seta' jagħmlu ħadd. Għaliex?
Għax qabel konna nsemmu ħafna affarijiet li ġej jixtri lil dak u ġej jixtri ieħor u x'kien ħaj jixtri. Ma jista' jixtri xejn. Għax ħadd m'għandu xejn. Il-klab tal-Hibs għandu il-premises Sentom legal. kelkom. Le, all right, ma b'legal title. M'għandniex affarijiet ġifieri illum tagħmel inventarju tat-tazzi, għandna kwart ta' proprjetà u daqshekk il-klab tal-Hibs m'għandu xejn. Li fil-plejers li laqqas daqqalhom kważi f'balance sheet. Issa, għaddiet il-liġi tal-kommerċjalizzazzjoni u beda ġej l-interess mit-timijiet mill-investituri barranin. Għax illum bil-liġi tal-kommerċjalizzazzjoni jistgħu jixtru. Illum nistgħu ninqalbu f'kumpanija. Aħna, to be fair, għax Tony Bezzina kellu forecast kbir. Aħna ilna kumpanija l-Hibs minn 1995. AS Hibernians Limited. Fil-fatt aħna l-unika klab Malti li fit-2000 F'disciplini oħra fit-2000 kappa waħda. Ija minuta. Imma aħna fit-2000 il-legal title tal-art tal-ground tal-Hibs, tal-nursery u tal-padiljun ingħatat lill-AS Hibernians Limited, mhux lill-Hibernians Football Club. Proprjetà Li ftaħta l-AS Hibernians Limited, tal-kumpanija mhux tal-klabb. taħta hemm il-Hibernians Basketball Club, Hibernians Football Club, kellna l-Hibernians Judo Club, Tennis. u llum għadna li tennis qatt ma kellna. Għandkom it-tim Illum, Tennis ta' imma konti li ma apparti, biex magħkom? li qatt. Oriġinarjament, meta naddew l-art il-Hibs, kien hemm il-Pawla Tennis Club, kien ħajkun parti, imma mbagħad għamlu legal title għalihom il-Pawla Tennis Club. Ġifieri kollox beda bl-introduzzjoni tal-liġi tal-kommerċjalizzazzjoni. Mingħajra ma kien jiġri xejn. Kif qed ngħidlek, meta introduċew din liġi u għaw irrid nagħti wkoll mertu anke l-ħamrun. Meta l-ħamrun waslu fil-gruppi, indaqqet kampjena. L-investiment biex investitur barrani jidħlu fit-tazzi Ewropej ħdejn pajjiżi oħra huwa relativament żgħir. X'jiġifieri? Jekk tiġi tinvesti ġiex miljuni u tlieta ġo klabb Malti tal-Premier Division, taf tidħol fl-Ewropa mal-ewwel erba' u jekk tiġi tajba taf tasal sal-gruppi. Mela, investituri barranin bħal dawl aħna. Daw għandhom l-ċeżena. Jonfqu 13 miljun f'sena fuq iċ-ċeżena. Budget ta' Fis-Serje B. Bis-serja bitaljana tnejdu mhux ċajt, ħafna garanziji kollox. Però jekk jonfqu 50 miljun, xorta jibsa biex iċ-ċeżena jmorru fit-tazzi Ewropej mill-Italjan, dax jagħmlu jaqlaw lil Milan, jew lil Juventus. Il-Milan jaqlaw waħedhom. Jista' jkun, jew lill-Inter. Ġifieri, min jirrealizza tajjeb x'għandu b'tim u dal-kliem jien kien jgħiduli, Brian Talbot. Mhux f'dal aspett, però Brian kien jgħidli ismintom ma tafx kemm intom fortunati. Kien jgħidli l-Ingilterra hemm timijiet kbar bi-storja kbira. Imma qatt ma waslu West Bromwich Albion, Stoke, daw għalkemm kunu timijiet għalina, Winos, daw kollhom support kbir, tradizzjoni enormi, daw għax imorru jagħmlu summer tour għalihom. Imorru jagħmlu arba' friendly Scotland, per eżempju, jagħmlu isom tallaw il-ġenna ħseb wara li tikkompeti f'kompetizzjoni bħal Champions League. Jew bħal Europa League u qabel il-Cup of Cups, ġifieri. Ġifieri aħna illum irrealizzaw u nerġa' ngħid sforz ta' din il-liġi li b'ftit investiment jistgħu jaslu ħafna. L-Amerikani malli kien hemm l-ewwel kuntatt, l-interess kien li jitlabu lejn l-unuri li ovvjament tiġi awtomatika. Però ovvjament għax intom il-Hibs m'intomx klabb ieħor biex ma nsemmix klabb żoħra. Għandkom l-artijiet, għandkom l-assi, għandkom il-proprjetà, għandkom miniera, kordina, għandkom ma nafx fiex wasal forsi ngħidilna il-premises tal-pjazza ta' qudiem il-Knisja l-ġdid. Palazz għandkom hemm. Jiġifieri lejn xħarsu l-aktar dawn l-Amerikani qabel għalu iva u taw il-gommen. Ismani. L-Amerikani huma Sunday Ventures. Daw huma
l-ewwel nies biex tkunu taf, daw ma kinux l-unika nies li tkellimna magħhom, aħna l-aħħar sena tkellimna ma' xi 5 minn nies. Daw resqu viċin l-MPL u rew ix-xewqa li jinvestu ġo Klabb Malti ma kinux jafu bina. L-MPL tawhom lista ta' klabs u kollu jkollhom tagħhom, u mbagħad kulħadd jagħmel il-homework tiegħu. Daw ġew fuqna, forsi hawn żgur investituri oħra li qed jitkellmu ma' klabs oħra Maltin. Dit tista' sa jinbidel futbol Malti, ġisman. Mhux only time will tell, hekk suppostu. Only time, imma ħassir, imma inti tkun taf x'ħaj the proof of the pudding is in the eating, issa jiena ma nafx ħajġri għal snin oħra. Mela san jieħdu. Jekk aħna navvanzaw fil-gruppi mhux ħan Ma biex għax hemm kumpanija Le, mhux għax l-esti li jinvestu. Amerikan Le, mhux għax jinvestu fi prejs. Jista' jkun investitur, isma' hawnhekk ġraw daw l-affarijiet, ta' meta l-belt 5 snin, 10 snin ilu kemm ġew l-insinja magħhom. F'nof season ħadu l-lik. Jiġifieri affarijiet inti la jkollok injection ta' flus importanti. Il-flus tista' tmur iġġib players validi, il-budget tiegħek tollih. Imma qed tistennew xi players ta' klassi. Ma players mhux qed nistennew affarijiet kbar, però aħna provajna nagħmlu l-affarijiet sew. Provajna. Aħna għelna niddiskutu magħhom dan nies mhux minn April li għadda, minn April ta' qabel. Is-sena l-oħra mhux ħanejt minħabba fihom kellna season ħażin. Però ma stajniex mhux il-focus. Ma stajniex naħdmu kif ridna, għaliex? Aħna fejn inti f'nof season tibda tikkonsolida u tara tismandi 14 il-barrani. 6 minnhom ma naħsibx li għandi għalfejn ma għandi dali 4 ta' min itihom kontra ġdid, ħan estendu. Aħna biftejjem magħhom dan nies. Ħallejna slots vojta kollha biex meta jidħlu huma ma jkunhomx is-slots mimlijin, ikunu jistgħu jġibu il-players li jridu huma. Issa, meta inti tkun qiegħed tiġġieled fiċ-championship fil-relegation pool kif konna aħna. U inti l-players tiegħek jiġru warajk jibdew biex jagħmlu kuntratt tal-sentejn 3 oħra. U inti tilab bid-diskors. Dak qed tiġi f'logħba kruċjali u l-aħħar ġiex logħbiet jgħidlek isma' jien hawnhekk jekk ħanweġġa' ħan niġi skopert. Mela jien għalx ħanuqgħod nitqatta daw meta s-sena d-dieħla mhux se nkun magħhom. Allura aħna kellna challenge enormi fit-transaction period u qegħdin fit-transaction period bħalissa aħna llum qegħdin tard wisq. Sa llum il-ġurnata qatt m'għandniex coach ikkonfermat għax aħna d-deal sar wara nhar il-ġimgħa. Aħna wara li il-laqa ġenerali kellha tikkonferma. Imma mingħajr il-laqa ġenerali. Mingħajr il-laqa ġenerali. Il-membri approvaw? Żgur li approvaw, unanimously. Imma mingħajr dik il-laqa ġenerali aħna ma stajniex inkomplu. Għax il-liġi jekk tgħid. Il-President ħajjibqa' Ranier? Biftejjem ma dan nisiva. President onorarju. Le, President minuta. Min jażlu l-coach issa? Minuta. Għadna ma d-deċidejniex hekk Andrej u xħajjeb, għadu ma għalli. Isma' naqra. Jekk issa jżommu jew jażlu coach. Issa intom tridu tagħmlu li bozza ġajnejja biex ngħidilkom ċertu mistoqsijiet, ta' ġifieri. Ma ngħidilkom jiena. Ma tiġix is-soltu. Sarrajt mhux problema, mhux problema, għax xejn. Le, mhux problema. Le, mhux qed nespeċ anke jekk se jibqgħu. Min se jiddeċidi dik? Alright, ok. Dik li tnejt. Mhux se jispiċċa. Issa ħanajdilkom. Għandna 2 surabi, għadaw. Le, m'għandna xejn. Sajmin għabjera. Ejwa, ma jinġezmu. Ma da mussur. Laqqas sur. Da mussur. Ħajta sejjih jien. Ħaġġiet m'għandhom swar. Le, ismani. Aħna għax daw in-nies wara aħna kif qed kellna nitkellmu magħhom minn April għadda. Jirrikonoxxu dat 6 nies li mingħajr l-għajnuna lokali ma jistgħux imexxu. Aħna konna tqajna ma' investituri b'saħħithom ukoll. Oħrajn? Allura aħna lesti li noħdukom over, ħanoħorġu l-flus u flus kbar, uħorġu l-barra ma tkunx taqsmu xejn u mmexxu aħna. Jiġifieri għad u kellhom raġun.
Min joħroġ il-flus id-dwa, tistax tippretendi minn ħaj joħroġ il-flus, ħadd qod tgħidlu inċi jagħmel. Aċċettajtux? Nixtri karozza. Aċċettajniex. Nixtri karozza lussuża. Le, għax aħna ma ċettajniex mhux għax qalu l-nek biss, għax ma konniex nafu sa fejn ħajwaslu, għax inti mhux billi mbattejt. Dan għamilna due diligence, swietna flus kbar aħna fuqhom biex nkunu nafu ma qed nitkellmu. Sewwa, daw insertaw nies tal-futbol għax daw għandhom barra li huma proprjetarji taċ-Ċeżjana. Għandhom interessi ġo klab Brażiljan fis-Serje B. Vavi. L-isbaħ post fil-Brażil dak minn fejn ġej. Tim tajjeb ħafna, ħarġu plejers tajbin ħafna minn għandhom interessi ġo klab Amerikan, mhux l-MLS ta' taħtu, Orangeville, ġifieri tim stabbilit ukoll, ġifieri, u għandhom ġifieri nies tal-futbol li mitħla tal-isport, mhux ġie investitur ma jafx ballu. Da jista' jkollok Malti. Għandhom l-esperjenza. Morru hemm issa wkoll. Issa mbagħad naraw. Imma ħanibdew minna. Aħna issa rajna li daw in-nies dejjem business u naħsbu kif qedlek. U ħsibna milli għamilna illum hawn ħafna ways and means li jistgħu jgħinuk, jiġifieri tkellem avukati, firms li illum bl-intelligence ma tista' tqarraq bħadd kważi. Jekk ikollhom track record li daw xebgħu jidħlu l-lum il-ġifieri s-sefku. Il-due diligence għalhekk isir. U saret clean. Diġà semmewkom xi players mhux se nistaqsik. Tista' tistaqsi. Ħankunu konkreti għax inti l-mistoqsija forsi mhux ma għamiltix ċara ta', però ir-risposta forsi ma kienx daqshekk diretta. Probabilment, naħseb, ikkorreġini, jidirli l-unika akkwist uffiċjali da' sajf. Sissa, apart il-baranin, homegrown, kien Nathan Aġus tal-posta. Dak huwa konfermat. Konfermat. Issa, ħalli mistoqsija tkun diretta, bħal Nathan, sa forsi d-dil sar qabel, bħal Nathan, min iddeċida il-ħaċċu Ranieri jew l-Amerikani biex Nathan ġew għal-ħibs? Jienu Ranier, konsultazzjoni mal-Amerikani. All right, okay. Aħna miftemin li daw l-Amerikani mela, is-setup kif ħajkun. Mike Melby ħajkun l-owner tal-klabb. Chairman? L-owner. Is-sit. Il-president tal-klabb ħajkun Ranier Bezzina. Bil-kumitat imtella kif tella ħajkollu percentaġġ żgħir jidhirli wkoll ta' il-liġi tgħid. Però mbagħad hemm Tini ċansi se jew ħassaqsuni u tgħidu li intom. Mela jew ħassaqsuni intom, aħna ngħidilkom jien. Mela il-liġi xi tgħid. Il-liġi tgħid. Il-klabb ma jistax ibiħ lill-investitur iktar minn 90% tal-isma. 10% tal-isma irridu jibqgħu fisem il-fondazzjoni tal-lokal. Mela, di ħatkun estranja mill-kumitat il-fondazzjoni tal-lokal. U għalkemm inti di il-10% hija minority shareholding. Il-10% għandha veto ta' ċertu deċiżjonijiet li mingħajr il-konsens tagħha ma jistawx imexxu alla volja hemm il-major shareholder għandu 90%. X'inhu ma dawn l-affarijiet? L-isem tal-klabb, pereżempju ħadd ma jista' jiġi jgħidil intom daqshekk Highland Football Club. Pawla FC. Ma tistax. Le, jista' bil ma dawk it-10% li ħajkunu f'dil fondazzjoni. Intom tilabu abjad u iswed, mill-għada li hemm bil-vjola tibdew tilabu. Le, trid tkun hemm, jiġifieri hemm affarijiet li l-MFA u minn kiteb il-liġi ħaħsieb biex il-klabs xorta jibqgħu safeguarded. Il-foundations l-eruq jibqgħu hemmhekk. Issa. Aħna Pawla FC tħajrek. Leta. Aħna di mhux lili. Aħna hemm. Le, hemm annual general meetings through the years minn 1950s lem. Bdil issue raħal ġdid. Għax aħna wieħed mill-ftit klabs li ma nġibux lill-isem tal-lokal. U kien hemm issues kbar, seduti ġenerali, seduti ġenerali kbar minn jgħid iva, minn jgħid le, minn jgħid nagħmluhom it-tnejn, minn dejt indaħlu Pawla fil-Ħajbenes. Ħibs Pawla ġieli rajt. Imma ħażin iġibu. Aħna Ħajbenes Football Club. Kważi anke fil-gazzetti u daġġi tara ħibs. Ħibs ma teżistix. Dal-aħħar rajt anke Pawla FC, ma nafx minn fejn ġiet, imma insomma. Imma insomma. Ħibs l-abbreviation. Probabbli anke nifhem fuq ħibs. Aħna barra minn 20 sen ilu. Vera kien jagħmlu fuq u mhux kulħadd jagħmilhom. Ismani. Ismani.
aħna Anka kif jgħidu Hibernians, ma toġobniex. Hibernians. Hibernians. Ħalli Min jgħida Hibernians. aħna barra li ftehemna dik il-biċċa xogħol. Barra li ftehemna dik il-biċċa xogħol. Ftehemna affarijiet oħra, pereżempju. Aħna biftehim magħhom li huma issa ħajsiru l-proprjetarji tal-Hibernians Football Club u l-Hibernians Football Club għandu ċertu artijiet fuq. U ħajkunu l-major shareholders ta' Yes Hibernians Limited, issa ħassir Hibernians FC Limited, bis-saħħa ta' dik il-liġi. Ftemna magħhom li huma ma jistawx jagħmlu ċertu improvements jekk ma jkollhomx l-approval ta' dawk it-10% ukoll, ġifieri daw ma jistgħux jaqbdu fejn għandna l-art aħna li isma' hawnhekk ħanagħmel hawnhekk qiegħda industrial zone, għandna biċ-xort kbira, ħanagħmluha car park għax hawn taqla flus kbar minna. Jekk naqblu aħna jagħmluha, imma ma naqblux ma jagħmlu xejn. Kemm waħda tantkom ċertu power. Għandna ċertu, imma dat skont Dik hija importanti saħħa ta' trattattivi li kellna. In-nies raw l-istorja, raw l-artiklu ta' Le, però fil-laqa ġenerali femna lil kulħadd. Intom kien hemm ftehim jew kontu qed tiddiskutu biex il-ground tal-ħibs hemmhekk isiru wkoll ground tal-rugby tingħaqdu mal-rugby. Le, ta' Lem komplet. sa tispiċċa? Menuta. Dik li biċċa xogħol Le, le, tal-rugby. aħna ground tal-rugby mbena. Aħna għandna l-ground tal-ħibs. Adjacent ma. Adjacent miegħu bejn il-ground tal-ħibs u l-ground tal-hockey jien hemm biċ-ċart u llum ġa hemm il-pitch lest li hija t-tieni fażi tal-proġett. Imma di mhux se tkun ta' Le, taqsam m'għandix ta' le, huma m'għandix taqsam ma' ħadd. Huma il-rugby aħna ħantu legal title baqajjat li għandna lil Hibernians Football Club. U għandna management agreement mar-Rugby Association biex jużaw għal ċertu events u ċertu m'għandix ġradi. taqsam ma'. Le, saċ le. Però huma ħajkunu shareholders, il-major shareholders ta' dil-kumpanija. Però kif qed tinfiem, aħna żammejna ċertu drittijiet li għalkemm aħna minority shareholders, ħajkol ma jistgħux jagħmlu li jridu, mhux ma jagħmlux, ma jistgħux jagħmlu. Issa, qed li il-coach minn għażlu u l-players minn għażilhom. Jew min se jasal. Ninsa mela, aħna kif qedlek huma jirrikonoxxu li mingħajr il-lokal ma jistgħux jaħdmu. Però l-final say fit-technical issues hija tagħhom. Tagħhom. Ta' chairman. Tal-owner. Tal-owner, tal-kumpanija, tal-owner. Tal-owner. Chairman. Iġifieri, il-coach huma ħjażluh. Il-players li ħanġibu irridu jagħtu l-approval huma. Rajt li sew, mela inti tista' Mela hija ma jkunu owners jgħidaw. Mela ħalli qabel nerġgħu ħannuħdu break anke minn din l-issue. Nibqgħu relevanti s-suġġett, però ovvjament nitkellmu dwar affarijiet oħra. Kemm kont, ovvjament, l-episodju again, mhux kulħadd jaf ġara eżattament, meta f'Janar li għadda ħanuħdu pawża minn din l-issue tal-Amerikani, u però nitkellmu xorta dwar il-ħibs mill-aħħar ma laħax fuq titkellem. Ħabta u sabta, l-aqwa scorer, Lucas Vilela qabad u telaq minn mal-ħibs. Aħna nafu għax għandna ngħixu l-futbol, nafu ġara, però barra n-nies qed jarawna mhux kulħadd jaf. Jgħidu daw x'inhuma biex ma ngħidx il-kemm xi MGNN. L-aqwa scorer, qed jiskorja. Għandek il-Jurgen barra, għandek il-Mewlen iktar barra sospis jew ħaġa oħra mill-liela. Jew iktar jaqla karti sofor, kemm Pier Validu wkoll. Dik u kemm kont sorpriż li ġewwa tgħidu Lucas ġilura mal dawn ħamru. Mela. Fjanna l-għadda, Lucas Vilela kien għaddej normali magħna, ċempilli l-aġenti għaw, għalli Ġezmont, għalli Lucas Vilela għandu offerta tajba ħafna, mux ħan ikxef segrieti ġiviri, għalli dana taħu 90,000 euro ta' 3 xhur, jekk iżommuh ituh 200,000 euro oħra. Barra. Barra, il-Kuwait, First Division, il-Kuwait. Għetlu maħna ma rridux nitilquh. L-ewwel reaction tiegħi, għalli nifhimkom, għalli imma da ġej minn ħajja diffiċli ħafna ġol Brażil, diffiċilissima, għalli għalih life changer u li kużam. Għetlu jien ħammur nitkellem, imma kieku kien għalija nixtieq ma jitlaqx. Sem, u morna nitkellmu bejnietna. U ħan nitkellem ir-realtà tal-futbol Maltin. Dejamlu għatimijiet, players kbar, mux Malta bista. Mela dal-player fi żmien 4 xhur kien ħajjiġi fil-release. Eklu ġifieri ċans li wara jekk ma tibatux jerġa' jiffirma miegħek mejjed. Jitlaqlek xejn. M'għandek ċans jitlaq xejn. Imma mhux kwestjoni ta' flus biss issa. Jekk ħażommu hawnhekk
Eklu s-sadara minn ħajġi jikkontrollak, eklu għax daħ jagħmel minn issa mill-aħħar ta' jannar. Sa Mejju jimxi u daqqa weġa u ħanaqbeż dil-ġiex lobet għandek loba importanti inti li weġġajta. Dawet nitkellem, minnu mitħla tal-futbol daw l-affarijiet jagħmlu kollha u jagħmluhom kollha. Il-kontratti fil-futbol u dix bajt ngħid daw l-MFA kulħadd jien. Il-kontratti fil-futbol lil-klabb biss jorbtu, lil-plejers ma jorbruhomx għaliex. Għax kull plejer li jkun hawn li jrid jiċċaqlaq, toqgħodx tgħid li dak u ieħor li jiċċaqlaq fl-aħħar. Ġifieri mhux billi jqogħdu jgħidu għax għandu kuntratt ta' sentej oħra, jekk ikun irid jiċċaqlaq fl-aħħar. Ara l-klabb bil-kontra. Jekk aħna ikollok plejer u ma jkunx irnexxielek tgħidlu isma' l-aġenti jew f'jannar kif ħan nagħmlu ħan inħallu jgħidlek m'għandix problema, ħallsu sal-aħħar tal-kuntratt u naqih. Ġifieri jitbidek marbutin qiegħed, imma l-plejer x'kien jgħidlek irrid niċċaqlaq. Issa, jiena nemmen ukoll. Kienet deċiżjoni ħażina għalina, aħna daħħalna ftit flus, għax jien Lucas Villela ċert li t-tim tagħna konna nidħlu mal-ewwel sitta. Ma konx noqogħdu ngħaddu mill-martirju u meta tidħol fl-aħħar sitta, ma nafx fejn ħadd isja għax t-tim kien validu. Aħna biex ġejna final mal-Ħamrun u tirbaħa, mhux qed ngħid li aħna aħjar mill-Ħamrun, imma xi ħaġa jrid ikollok. U naħseb li kellna xi ħaġa. Forward line tagħna kien tajjeb ħafna. Is-social media tagħkom insegwiha bħalma nsegwi ta' kulħadd sewwa. Il-kritika li kien hemm u Ġuljan Kanti dan u tirrispondi Però da fl-aħħar mill-aħħar il-kritika tiġi u tgħaddi wara ġimgħa u titnesa. Fl-aħħar mill-aħħar Jien mhux hekk imma aħna fl-aħħar 14-il xahar daw rebħu it-trofi bit-tim ħażin li kellhom u aħna mhux hekk ħadejt. Aħna mill-bottom 6. Mill-bottom 6 irbaħna trofi u Super Cup. Issa mhux qed ngħid li tajjeb. Għax jien nixtieq li kont qed nixtildu għalik. Il-format tal-lig ġas mont jafu għax isilu mill-bidunet fl-MPS sewwa. Isu għandek 4 kampjonati. Minn 4 daw 3 darbiet ġew bottom 6. Hemmhekk jaraw in-nies. Imma ismani, jiena lesti noqgħod għal kull kritika mbagħad. Isma' u int il-budget skont tagħmel it-tim, skont il-budget li jkollok. Aħna fejn il-figuri li kienu qed jissemmew li qed jintefqu l-futbol Malti. Aħna qas idea tagħhom. Aħna inti jekk ikollok jekk tkun tagħmel libsa, tittamela skont il-biċċa drab li jkollok. U aħna dejjem hekk għamilna. Imma mhux bil-fors imbagħad tħajjir nexxielek kollox. Iftakar anke Tony dejjem hekk kien jagħmel. Lucas Villela ma qatlix kollox, naf li kien hemm bil-gwerra tal. Mbagħad jekk tlaqnieh aħna. Tela, imma mbagħad waqaf għax aħna dik l-isfortuna tagħna. Lura mal-Ħamrun. Le, ma ġiex lura mal-Ħamrun. Il-plejer Mariela Pilkuwajk kif konna miftemin. Wara xahar u nofs waqgħet il-gwerra. Waqfet il-gwerra. Ħamrun is-season li ġej. Le, tieni ċans iwa ngħidlek. Wara ġi il-Ħamrun għaw Lucas Villela lura u wara xahar u nofs da ċempilli l-aġent għalli spiċċa l-kampjonat ħajjet laqli għamallex ma rċiqot hemm ħabba l-gwerra. Ma tistax tirreġistra int. Għalli però f'Mejju, f'April Mejju ġej Malta. Għarrejt, għetlu nkellmu. Għallitlu interessat, għetlu għallini keep me in the loop. Il-transaction tagħna mal-barranin ħadet kemm fit-tul, mhux kemm fit-tul, sal-laqgħa ġenerali u kollox. Inti daw l-affarijiet sakemm jibdew jiftemu l-kuntratti. U baqa' to be fair to him, baqa' jistennina. Sewwa ġifieri kieku kelli go ahead mill-bidu ċert li Lucas kien jagħtina każ. Qabel iffirma mal-Ħamrun, ċempilli, l-aġent għalli jisma' Ġasmont. Jew ħatamlu bid-dissa, għalli hemm klabb ma qallix ma' min. Fil-fatt kien hemm anke Sliema li attintak sew. Lucas għalli lili, għallina ġesek, għalli ma jena għandi ġiex offerti tajbin, ma nistax nissogra nitlifhom, għetlu jew ma nistax aħna ma nistgħux intuk konferma. Għabatu firma mal-Ħamrun, ġifieri. U minn hawnhekk nawgurawlu. Għandek xi mistoqsija għandek xi players oħrajn Maltin ħajkun mibni iżjed fuq il-barranin jew eżatt kemm qegħdin suppost issa? Mhux suppost aħna jista' jkollok 14 il-barrani. 11 il-barrani fuq il-line-up. U 8 jilagħbu. Però biex ikollok 11 il-barrani fuq il-line-up, tkollok 11 il-Malti fuq il-line-up. U allura jarġa' il-barranin ħatibdluhom kollha li kien hemm jew sa żommu minnhom. Jew kollha. Jekk iżommu wieħed jew tnejn. U Maltin? Maltin li jemmu. Li hemm. Tagħhom. Jiġifieri għandek Qed nitkellmu ma' Jurgen għax waqala l-kuntratt. Jurgen, Dwayne Bonnici,
Dwayne qed nitkellmu miegħu ma Dexter irranġajna. Sakko Dexter. Ugo Sakko mhux se nżommu. Ugo Sakko mhux ħażommu. Gosakko Ma nafx barlura Franza. Franza ma Marsilja. Ma Lukas Caruana ħu Lukas Caruana mar ma sax luk. Jien xtaqt insaqsi fuq dan il-dan. L-advisor tal-owner huwa Emiliano Salvarena li huwa ex-ġeneral manager ta' Sampdoria. Raġel tal-affarijiet tiegħu top. Sa jkollu xi rol fit-tim ta' Aħna il-tim miegħu qed jinbena. L-owner Mike Melby għalilna li tkellmu nix fuq players xejn. U għandkom Ashley Cole ukoll. Ashley Cole għandhom huma Ashley Cole, m'għandniex aħna. Coach ta' Ċeżena. Coach ta' Ċeżena Huwa fil-payroll tagħhom. Sakemm jibqa' ma' Ċeżena, sambat Jista' jiġi mal-ħajben jiżda? jista' jiġi, ma mhux se jiġi. Ċeżena u Għax intom tħobbu l-Ingliż. Le, nħobbhom le, mhux il-ġinġri ma jħobbhom ċemma. Il-ġinġri ma jħobbhom. Inti ħadek le għalejk għal-ġinġri. Tijaj ġinġri għara. Kien hemm xi konnessjoni jew mistoqsija vojta kien hemm xi konnessjoni l-kuluri tat-tibijiet Ċeżena. Eżatt, u tajjeb forsi jaktuna naqra kiet ta' xaqqas. Laqqas ma kiet sponsors ma konna narraġajna ħankomplu mal-li għanna ġifieri. Għax għal dawk iswadu għabjad ukoll. Eżatt. Andrea Ġus. Andrea Ġus għandu kontrattat. Kellimtu miegħu jaf kollox x'inhu għaddej. Però situazzjoni għadha ċerta. Le, mhux inċerta xejn, Andrea Ġus għandu kontratta sena oħra magħna. Ġifieri anke jekk jiġi coach ġdid jista' jkompli bħalma kien ma' Branko. Andrea Ġus huwa il-coach. Ma tlikx hekk jien, hekk Andrea Ġus fadallu sena oħra magħna. Tinsix minn fejn ġie Andrea Ġus magħna, kien fil-youth sector. U tellajni assistant coach. Għamilna assistant coach. Meta telaq Branko, iddeċidejna l-inkomplu bieħ għax għandu l-licenzji u kollox. Issa, daw l-owners kifetlek. Fl-axħar kelma tagħhom fuq daw l-affarijiet. Joqogħdu fuq parirtan imma l-axħar kelma tagħhom. Intkom għandkom. Waħda mill-aqwa nesris u mhux illum. Ila. Li hawn f'Malta. Nesri b'saħħitha. Nesri laqwa waħda tas-sawt, naħseb ngħidha mingħajr ma noqgħod indur mal-lewża. Dan il-fatt sajjejn li daw it-tfal tan-nesri jew se jaqtalhom qalbhom mhux issa ġejjin il-barranin. Il-barranin ġejjin hemm. Jirabu huma aħna xejn qegħdin hemm. Ismani, jiena mhux ħanejt li aħna nlaqwa nies. L-ewwel nies in-nursery m'għadix b'saħħitha. M'għadix b'saħħitha daqskemm kienet ifimni. Aħna kien hemm snin li konna veru laqwa nursery ta' sawt. Però mbagħad kien hemm żmien wara l-ispiċċa Norman Bakil li morna naqra dak kulħadd jiġifieri morma nqass enormi. Però Andrea Ġus fl-aħħar sentej reġa' beda jibni. Fil-fatt għandna age group tajjeb ħafna. Champions tal-Under 15 sfortunatament daw dejjem jieħdu wara grupp ta' qabilhom. U għax il-grupp ta' qabilhom ikun waqa', allura huma jkollhom jilagħbu f'Section B, però minn Section B daw pereżempju rebħu il-kampjonat ta' Section B u rebħu knockout overall anke ta' Section A kollox, jiġifieri hemm tilajn. Aħna sa fejn jaslu ġesmun. Ma jaslux, ma aħna mhux kollha tilab Maltin. Imma isma' naqra ma għax din li jaslu ma jaslux ta' tfal Maltin jien ma niflaħix. L-ewwel xi trid tagħmel biex tasal inti? Intħu għaliex wasal. Għax kien kapaċi, iqaf naqra. L-ewwel ħaġa li kien tajjeb. Issa toqgħodx issa biex tasal anke li kulħadd sejjer irid imur barra. Mur barra. Imma biex tkun barra tkun aħjar bil-barranin ta'. Mux għax muremmex li jenu, mux għax. Allora toqgħodx. Jamlu xahar. Jibatu għamlu, jiġu lura, mux jibatu għamuma. Hemm element ta' preġudizzju. M'hemm xejn element. M'hemm xejn, daw jaċċettaw l-Afrikani. Ma hemm xejn, isma' naqra. Ħanerġa' ngħidlek, biex tmur barra l-ewwel biċċa xogħol li tkollok, tkun tajjeb. Min ikun tajjeb kif kien ħoda, mar u baqa. Andrex Kembri mar u baqa. Min mar, kellna Ludwan Woko, mar u baqa. Min telaq u ma ġiex għax kien tajjeb. Issa tgħidli min telaq u ġilura, hemm miljun ċirkostanza. Għandek possibilità illi wara ħafna snin dejjem sejrin għall-ar ma jkollniex plejer wieħed tat-tim nazzjonali la barra. Jekk imma nerġa' ngħidlek. Għax jiena ismani imma di kritika. Ejwa tuni ċans. Il-kritika mhix ġusta. Għax ħafna kritika xaħna tagħna. Gergir tagħna. Tisma' kemm trid gergir tagħna, imma jekk teħ ċans jitkellem.
Inti jismani mela li jiġi gerger, ngħidlu ġibu t-tifel tiegħek. Mela jien ikolli tfal, irridu jilagħbu mal-ħibs. U jiġi bil-perit kollox isma' x'hawnhekk ma ttuħx ċans ħaj jitlaq orrajt mur. Jitlaq jien pretendi li da pretenda li jilab mal-ħibs, ħajmur mal-Belt, jew mal-Furjana, jew ma' Sliema. Mbagħad immur jgħidlu fejbar, jgħidlu mar second division. Mela inti qed pretendi li tilab mal-ħibs. Mbagħad laqqas ħila tilab first m'għandek. Għax inti da mux billi jipretendu n-nis, da kolħat jaksab li pelet tiegħu. Issa minnu tajjeb, mux il-plejer jiġru wara l-klab, bil-klabs jiġru warajhom, imma sfortunatament tad-daqstana għal kollox, it-tajjeb huwa ftit. Issa jiena anka ħafna kritika. Minnu tajjeb jena. Henry Bonello. Għana Bjorn Christensen ta' 16 sena kien first player. U dejjem hekk. Dejjem hekk kienet, mela hawn xi coach it-tajjeb ma jilabax jien għandi oħra. It-tifel tiegħi ma jilabulix warajt u tisma' inti tisma'. Ejwa, imma hawn xi coach miġnun jilab il-ħsiena, għax jiena rrid naraħ dal-coach għadni. Hawn xi coach miġnun issa toqgħod tgħidli. U għax dak, u għax hekk, u għax. M'hemmx talent. Le, hawn talent. Jista' jkun. Imma għalhekk fejn Jien kont fl-aqwa talent. Jiena kont ġo Group 21 ma' Silvio Vella. Silvio kien kont hemm. Ġibna 11 punt. Għandha 21 da. Imma kellna affarijiet tajbin ukoll. Il-edition ta' wara. Kellna affarijiet tajbin ukoll. Kellna t-tim kollu jilab fil-Premier dak iż-żmien aħna. Għazadek wieħed. Ma tistax għax bil-barranin. Issa tgħidli il-barranin għal-qom. Però aħna ħadna l-lik fit-2021. Subject to be correct, tkonna l-iktar tim li użajna Maltin. Il-Maltin jitolbu iżjed flus minn barranin. Bħala salarju. Bħala salarju. Ismani, issu dak li hu inti. Meta jinfetħu s-swieq qabel, meta kienu kuna u s-swieq. Għafur mux tajb daqs il-barrani. Fil-laqat li jkun. ħafna drabi iva. Ġifjala inti għabillek taqs il-barrani. Mux għalek jintazlu jilġibu l-barrani. Fil-laqat li jkollkom. Imma. Ma l-MPL, ma Dr. Muscat, ma ma semmi da. ċerti u hemm konvenzjoni li daw il-qat li ma kunx preżenti. Ma nħallux jiġi. Il-laqat il-President u laqas il-Konred mur fil-verità. Il-laqat il-President. Jien ma mhux ta' it-tim managers. Dr. Muscat wara. Rari, ma jkunx istarani jarbix. Sens hemm konvenzjoni. Inti se tgħidi xi ħaġa ġess. U ngħidlek iva, għax forsi niddejja għal ħaġa oħra, però deep down ma nkunx ċert li għandi ngħid iva. Hemm dak il-konsens mhux mill-ħibs minnkom u mill-11 il-klabb liħor tal-Premier li verament di tal-barranin għandha tibqa' kif inhi. Jew temlu li l-talent Malti għandu jingħata aktar ċans. Is-sentiment mal-klabbs kollha hu li jixtiequ jippromovu tfal Maltin. Imma ċ-ċirkostanzi ma jħallux. Issa. X'inhu ma ċirkostanzi? X'inhu ma ċirkostanzi? Min dal-aħħar li daħlu dal-barranin, issa, inti ilek issegbu l-futbol, jien ili 33 sena fil-komitat, u kont qabli fil-futbol. Qabel, meta konna nilabu fit-tazzi Ewropej. Tiftakar il-raba ta' L10 mal-Porto, intom? Mela. Għat wasaltu sattini round, u fejlek. Mux intom biss, it-timijiet Maltin. Mux konna niġu ma xi tim minn Iceland, forsi nilabu home away Malta fuq Iżrar. Dak iż-żmien u batħalna ta' għali, imma ejd li kemm il-dak iż-żmien. Kemm il-tim wasal kienu jgħaddu l-ħamrun tuħu pjeċir għaddew round. Għaddejna darba l-kibs tuħu pjeċir għaddejt round. Fuq l-afqara. Meta bdejna nżidu l-barranin, issa l-barranin ikun hawn kritika li nġibu l-ħmir aħna. Għalejda ċara. Mela uta, imma l-ħmir ġieli jkunu aħjar il-ħmir ġieli jkunu aħjar mill-li jkunu hawn fil-lokal ta'. U hekk qed nagħmlu. Illum ir-riżultati juruk li bil-barranin qed navvanzaw. Issa, dak stat ta' fatt ma nista' jmerek ħadd. Issa tgħidli għax il-Maltin ma tożoqhom, jien nixtieq ikollek 11 Maltin. Imma kif qedlek iċ-ċirkostanzi. Ġieli ma jħalluk xu. ċesma ta' tissemmi li konna nġibu il-barranin li aħna konna jgħidulhom jew min jgħidulhom ħmir. Però qed ninsew, u naħseb inti tiftakar kont ħafna iżgħar li fi żmien Agata Barbara, kienet president, kienet ġabet L-aqwa Bulgari? L-aqwa players Bulgari li kienu kollha jilagħbu fil-World Cup. Stidel kbar. 100%. Però kont iġib wieħed kull tim. Kellu ċans iġib wieħed kull tim. Ir-rabat kellhom il-Filippo. Kellna wkoll, però kien hawn Georgi Dinov. Le, ma daw għall-Bulgari qed ngħidu, aħna kellna trajko jiġifieri fl-80s. Imma kulħadd kellu barrani tajjeb. Dej u wkoll wieħed kien jagħmel differenza. Imma bita
kienu ġabu Zurriq lil-Paris. 100%. Carmen Vella. Mela. Il-Paris, il-Marsenna, il-Paris, il-Giorgio Vini, il-Giorgio Diva. Għal il-ħija Verbania. mill-Italja. Għabilkom ma' Zurriq li kien. Eżgoma, Zurriq. Zakkaw, 20 sena kien mal-ħibs. Ma zammejniex, mal-Ingilterra. Ġilura mal-Gargur. Ejju. Fi żmien is-Sur Cardona. Minn mal-Gargur, Mażurrija, minn Mażurrija, għaxu dejjem baqa' assoċjat magħna. Karl Zakkaw. Għadni kem rajtu fl-awards tal-MFA, Ejwa, għadna nentaw, sa' sena ilu għamil trijuni, ġi George Lawrence, Zakkaw. Differenza ketlu xaru differenza. Issa dak dretter, dak dretter għalġiena. Kien ġesu għaru xaru. Kien tajjeb, imma l-barranin kif qed ngħidu. Kenna, Kien hawn, ġifieri mhux qed ngħid. Imma kritika, kun ħafna kritika, ġusta mbagħad inti oħra, talli tħallas tieħu. Dan aħna nipretendu, dak xġabu irrid ikun tajjeb, irrid ikun biftit flus, ma tarakx jilab, kaxxa magħluqa mhux waħda tnej. Ġifieri. Din hemm minha, ġifieri ġenwinament mhux qed ngħidlek li affarijiet oħra qatt idur mal-lewż għax ġesmont minn Mhux jidaw l-affarijiet u veri, Però ċe konvint minnhom kemm il-ħibs u anke klab oħra li jekk għandek biex ma nsemmux 8 kemm jista' jkollok fil-pitch. 5 u 5, 5 Maltin, 5 barranin. Tajb l-istess, il-5 Maltin ħatilab. Ħanerġa' ngħidlek. Ismani. Il-coach mhux se jagħmel distinzjoni. Il-coach id-distinzjoni tiegħu mhux fuq in-nazzjonalità. Fuq l-abilità. Il-kwalità. Fuq l-abilità. Il-coach għandu taf b'xi coach ilab il-ħażin. Għax daf l-aqqar mill-aqqar jekk jitlef u jxkara lilu l-ewwel majtin. Mela da, l-aqwa materjal għandu jrid isib. Mhux Jiena rrid noqgħdu attenti għax aħna l-Maltin kulħadd iparla u jfaqqaf dan Madonna Facebook. Ejwa, imma kulħadd sar ġurnalist. Però mbagħad tara l-Kurasaw. Taf kemm hemm nies jgħidu veru. 128,000 biss. M'għandhomx wieħed minn Kurasaw. Dan hemm assoċjazzjoni u ġabret eżempju il-plejers mid-dinja kollha. Li kellhom xi ħaġa, nannu bużnannu. Dak ħafna minnhom Robier l-Olanda pereżempju. U qegħdin kollha Hawnhekk ġej f'sitwazzjoni kif qed fil-World Cup. U Capo Verde qed ħansebbilha għax mod ngħid xi ħażin hija fatti naħseb li Varela dak Nejfadlilna barra dik il-Pawlu Mbogna ġew allura s-Serbja ma nafx kemm ħajibqa', għandek il-Satarjano, għandek il-Zek Muscat li possibilment qed jissema jistgħu jiġu. Jekk dawn tlieta jiġu lura, ma jkollokx plejer tat-tim nazzjonali qed insemmu l-World Cup jiena barra. Il-Cape Verde, daw Cape Verde vera idna ngħiduha, il-qualification ma nistgħux nikkomparaw magħhom, min jikkummenta m'għandux raġun. Għax dawk fl-Afcon jilagħbu ma' timijiet Tamparo u aħna nilagħbu mal-Belġju, magħhom, mal-Italja, mal-Ġermanja, mal-Olanda. Fir-region ma nilagħbux. Issa naħlu fil-World Cup daw mill-bib għaddew, ma għalawx 5 u 6 u 7, ma żewġ ex-champions tad-dinja Spanja u l-Urugwaj żewġ draws daw ġew. U fir-regions Cup mhux tal-aħħar ġejna. Għana m'għandniex perwet jilab barra. Għana differenza. Daw m'għandhomx perwet jilab il-Cape Verde, kollha foreign base, kollha kemm huma. Ġifieri dak huwa. Imma nerġa' ngħidlek biex tilab barra x'irid ikollok. Livell. Livell? Issa, jekk hawn xi ħadd, ħuda kellu livell. Mhux mar barra xar minuti u ġi. Mar barra. U hemm. Nerġa' ġifieri dik il-biċċa xogħol. Mhux bil-mifsud. Iva, Michael Mosgoro, Michael. Bogdanovic lab Championship it-tieni kategorija, kultant ninsew il-Bogdanovic. Le, imma Iva, mal-Barnsley. U mal-Championship. U mal-Barnsley. Imma daw in-nies marru barra x'kienu tajbin. Jien jalla, bini jitlaq, ikun ta' ċertu livell. Qed nibdew noqorbu lejn l-aħħar għandek xi mistoqsija xi dana ħalli nsaqsija dirett fuq ġiġ partikolari. Le, saqsi. Mela, aftakar mistoqsija oħra. Jusin ġiex titfal taraħal ġdid, qed jissemmew ħafna. Wieħed inti qisek bħala his adoptive father. Insemmu l-memorja ta' Essien Imbonki, bad il-barit nsemmih. Ġiex titfal miraħ ġdid, ġiex titfal taraħal. Nista' ngħid ċajta żejra tagħhom dak Essien. Iva. Dak kont niġi dejjem meta kien jistidilna għal-miliet Tony Benzina, u Essien Imbonki ta' fil-kiet kien ikunu u ċukuniere. Kien jagħmil li Bozo, I'm Labour. Labour. Jaqbes ċukuniere, I'm Nationalist. Jagħmel niftakon għal-ċajta xorbu ċajta. Ġdid m'għandhom bżonn tal-ebda introduzzjoni qed jissemmew ħafna. Ir-ritorn ta' Joseph Mbongu, Henry Bonello. Biex ninsabu? Wieħed minnhom jista' jiġi. Samba taqt inti. Wieħed biss. Wieħed biss.
Istrina. Joseph Mbong. Salem, mux għanid l-għek iktar wahda, saqsini u tajtu wahda. Ħanti għasef jien. Le, mux li l-għek wahda testa wahda, ma tisar todu iktar. Wieħed minnu, it-tnejn żgur li le. It-tnejn żgur li le. Istrina, news, għax kek, xi ħaġa kienet tgħid. Wahda L-tnejn minnu jista' jiġi, ma klifx ġej, jista' jiġi. Jien ngħid li Henry Bonello. Int min taħseb? Naħseb li jor. Għax Henry, apparentament, il-ħibs ovvjament għandhom is-saħħa issa finanzjarja ġifieri ċert li Jistgħu jġibu goalkeeper li offerta għandu tajba. żmien. Però għandek tliet timiet Joseph oħra. Mbong huwa fl-aqwa Għandek tliet tiegħu. timiet oħra. Ġifieri kważi ċert milli qed ngħidlek, għandek Però batew minn goalkeeper dis-sena. Ħafna. Eh, Batajna xkolna sfortunati u koll. Għax kellhom il-Branesco. Aħna l-ewwel logħba b'lilna 4 xhur u nofs barra ta' kiser idea. Għax Branesco mhux ħażin, imma kien imweġġa. 4 xhur u nofs fl-ewwel logħba tal-kampjonat mal-Gżira kiser idu da u daħal fil-miliet. Aħna kien hemm logħba minnhom li ma ġis Justin Haber aħna. Anka r-reserv kienu mweġġajn it-tnejn. Ugo Sacco u Branesco tnej barra. Bla gowler tifel tal-miners u ġi Justin Haber. Li ma ġiex Justin Haber dikinar. Sfortunati, U labla ma ħassab bar il-baħna. Haber ma testax intom. Tifhem ġifieri aħna. Lekku. Però jien naħseb diħa nixtieq nistaqsi. Taħseb Jesmond inti tkun mal-MPL ma daqat. Mux daqs kem taħseb, ta' ma nkunx daqs kem taħseb. Inti ma. Ekun għam Ranier kun. Taħseb li dan l-ewwel pass tagħkom li nifirħilkom u nilkom xapu, ġifieri, taħseb sa jkun hemm beda wkoll Joseph Portelli li jrid jixtri u dak flok jixtru lilu. U taħseb li issa jidħlu tim soħra u l-futbol Malti jikber vera, jola veru. Barra li nixtieq ngħaddi kummenti ta' dawk li għadhom jikbu. Issa t-tielet sena u għax il-kampjonat mhux tajjeb, għax jiddispeċi. Dak u l-kampjonat. U għamel iżjed flus u kulħadd kontent. Issa minuta naqremma, ħanibdew. U l-aħjar tim. Ħanibdew biċċa xogħol. Ħanibdew fuq biċċa xogħol. Sejru mandi 2000 qed niddefendi l-ħadd u xejn. L-MPL aħna kemm li twaqfet. U da stattafat li ħanejt. Il-klabs ġol Premier qabel niftakar situazzjonijiet jien. Li mill-First Division ma jrid jitla' ħadd. Vera. Illum il-timiet tal-Ferġ li jeda ma jitla' għaliex. Għax il-flus li qed naraw. Għandek 600,000 euro. Illum kull klab. Jekk tinsel fil-Premier, 32 logħba u titlifgħu wkoll. Le mhux ta' mhux dak qed jgħid. Għandek garanzija tal-fuq minn nofs miljun. Aħna għandek l-iskema biex Kif tibdew 600,000. Għamel le mhux hekk. Għamilna skema. Ġabu flus, għandu ċans kull klab jieħu sa 250,000 euro Maltin. Sada qabel qatt ma semmew dal-flejjes aħna. Mela, tal-li plab, inċentiv tal-li jelab, u importanti, inċentiv tal-li jelabu tfal Maltin u plejers Maltin, il-klab għandu ċans jieħu. Sa 250,000 euro, per eżempju, jek tilab goalkeeper inti taħt 23 sena, Malti, 1,000 euro kull logħba tieħu. Bla paroli. Għal-kull minuta li jilab plejer Malti titħallas. Għandek ċans tieħu sa 250,000. Barra minn hekk għandek ċans li tieħu 150,000 oħra. Biex is-saħħa l-operat. Iġifieri. Ħaj jissussidjawk fuq sa 35% fuq pożizzjonijiet li huma bil-fors, coach, assistant coach. Physical train. Imma ħajatu sa 80% jissussidjawk sa 2,000 euro fi xar, mhux ċajta ta'. Biex int pereżempju tgħid jien irid nagħmel direttore sportivu issa. Ħajtuk 2,000 euro fi xar għal total 400,000 kull klabb mhux ċajta ta'. Barra minn hekk il-consolidation fund taw li konna nagħmlu qabel. Ma kon kważi. Nieħdu 200 minħabba l-ħamru ndaħlu fil-gruppi, flok qed jinqasam bej 12 tim inqasam bi 11 għax dak kien il-ftehim. Ħan jaħdu fuq 220. Semmejt il-ħamru. Ġifieri taf x'qed nitkellmu hawn. 606. Ġifieri jien bir-rispett kollu issa li tikkritika lill-MPL. Kulħadd għandu dritt u kulħadd jagħmel li jrid. Imma ta' min kulħadd jibda jitfa' kollox fuq il-miżjien ta' għax da kulħadd qisu sar l-ekspert tal-kampjonati u tal-formati. Da formati bħal tagħna
Toqgħodx għax Ongli Malta x'Ongli mur ara l-Belġju ara Jiena tefhom. jien meta jiġu fuq jgħidu Aw. fuq il-format, ngħidhom mur fuq il-klabb tiegħek, mur fuq il-president tiegħek. U kritika. Jiena- Għarek f'dik kritika Minn fejn ġew il-flus? Sena Jiena kritika mhux fuq hekk il-format. Għarek inxem, inti, jew Ranier, jew president. Jiena waħda- Hekk inxew, jekk sabbax saqajk darba fuq il-format. Jiena mhux hekk ngħid, jiena- Kif kien? Jekk Jitlaqu. Jekk Ranier. supporter, Biss se jekk jilagħbu supporter nies. għandu problema bil-format, imur għand il-president tiegħu mhux Iva, jgħid l-MPL. imma- L-MPL nies ma jafux, l-MPL jaff formata. 12 il-klab tal-Premier. U jiena x'nemmen jien, x'naħseb jien ħanejt? Jiena x'naħseb jien ħanejt? Jgħidu għalfejn votajtek. Kompli. Sorry. X'naħseb jien ħanejt. Jekk immorru issa, jiena ma nafx il-għala. L-amministrazzjoni tal-MPL, għax jiena kieku jien għawdi l-kritika kollha. Jemmur għal-vot mal-klabs. Għidillhom għawha, araw xi tridu tagħmlu. Il-format għax qed neqorbu lejn l-aħħar. Jiena ċert li jibqa' kif inhu ta'. Ħajkun hemm changes żgħar, ħajkun hemm changes żgħar. Id-deciders. Le, orrajt, jiena l-anka l-pożizzjoni li ġara s-sena l-oħra li tim kważi qabellu jitlef ma naqbilx magħha dawk l-affarijiet irridu jispiċċaw. Imma inti tibqa' tkisser għax inqambad il-kritika ġusta. Imma li tikkritika u ma tagħti soluzzjoni għati soluzzjoni minn jikkritika. Issa hawn min jgħidlek għamlu round robin, orrajt għamlu round robin. Għada, daw il-deċiżjoni għadhom għax inti tkun fil-laqat jekk ma tkunx Ranier jgħidlek jinformak bħala direttur tekniku għadhom fi stadju ta' bozz jew huma konklużi għax il-programm Konklużi. Sekunda. U wkoll biex nedukaw biex in-nies mbagħad ikun jafu. Id-deciders aboliti, spiċċaw. Issa, Le, mhux ma nafx eżaddik. mela, tal-format, il-changes iż-żar, l-ewwel tnejn, kienet tal-Final Four. Ejja. Jekk tiġi, issa ġiet. Li jekk darba tiġi l-ewwel. Jekk tiġi l-ewwel darba l-ewwel. U t-tieni darba t-tieni, għandek Final Final Four. diretta, mhux Ejja. tidħol Final Four. Eżatt. Ġifieri dik Final konfermata. Ġifieri jekk inti, ovvjament jekk tiġi Le, darba dawk- l-ewwel, erbaħt il-lig. Eżatt. Jekk tiġi darba l-ewwel. U darba t-tieni, Final Four. Mhux fis-semi-final. Le, le. Final diretta. Ħalli Eżatt. nies ikun jafu l-affarijiet kif huma. L-importanti Kif għadha ma ħarġitx sajna, kienet ma ħarġitx. Tajba ħafna tajda. ħalli ninformaw ukoll. Tajjeb, wasalna Għax in-nies kulħadd Kienet interessanti parla ħafna. fil-fojt. Jiena li Jiena nerġa' ngħidlek. temmen l-aħħar żewġ kampjonati l-aqwa żewġ tim sefħuhom. Mux dejjem laqwa li jirbħu. Ismani. Ngħidu x'tiem. Jiena jgħodu jgħidu għax il-ħamru ma kienux is-sena l-oħra. Il-ħamru tant kienu tajbin. Lemma fil-gruppi waraw kemm u battaj li għax kienu tajjeb. U l-Furjana mhux mill-ewwel kienu tajbin dis-sena. U ekku. Issa li titlef waħda u tnejn ma kienu l-aħjar. U issa tista' titilfu. Jiena jiskantaw n-nies. Xiridu. Jien niftakar kampjonati. U bekk kienu saru ta' nofs il-punti meta ma tagħmilna dik il-biċċa xogħol li naqsu nofs il-punti. Relegation, Polo Championship. F'Diċembru tkun taf ma ħajħollik għax inti kollok tim. Ħarablek b'6 punti minn Diċembru sa Mejju ma ġibu qatt. Mbagħad min imur jaru? Mbagħad xejn. Min imur jaru? Issa. Illum qed nippruvaw daw. Aħna kellek, bl-inċertezzi kollha, bil-kritika kollha, ir-regular season u mbagħad kellna il-knockout phase ta' Mejju. Kellna ġiex relegation deciders ta' ħaltarx il-Muħazzabbar, kellna il-Final Four, il-semi-finals, kellna l-finalissima. Ir-regular season, it-2 u 3 il-logħba propja ta' kif il-forma ta' 22. U kemm jieħdu ta' challenge? Le, ma dawk mbagħad jidħlu 11 plus 5. Le, il-5 tgħoddhomx. Ir-regular season għamlu 11 u 11. U iwa insomma. Biex niġi għall-argument. Sa kemm spiċċat l-aħħar logħba, l-aħħar sfira ta' 32 logħba ta' kull tim, la konna nafu bir-rebaħ il-lig. Min daħal fl-Ewropa, min ġi final, ġiġtibiet relegati. Ġifieri xekkilatu kollox inċert. Għaw, min donnu ma toġbux dik. Imma insomma. Aħna dejjem ingergru ta' Għattajdin, dak żgolli aħna dejjem ingergru ġifieri. Ma insomma, kulħadd għandu dritt ukoll tifher. Kulħadd għandu dritt ukoll. Kulħadd għandu kienet. Il-West Cup qed issegwi. Insomma, ta' kultant meta nkun kmieni. Aw, clubs. Kemm qed jieħdu? Dik oħra ħansaqsi wkoll. Qed jieħdu flus, però ma nafx eżatt. figuri. Għax inti kollha tmur hemmhekk nara ktihom il-biljett. Għala tista' tgħidilna. Inti tgħidilna mhux jien allura. Tgħidilna. Jidirli il-figura eżatt ma nafx, però bej viċini 3000 euro kull klabb. Kollha jieħdu għos. Kolla kemm huma, ġifieri inti għandek 54 Naromi, tagħmel dak il-video tajjeb. Ġesmont bħali kif l-MFA, konna 53 klabb member, illum qegħdin bil-Victoria Hospitals 54. Taqta 12 tal-Premier jiġu 42, it-42 li huma kollha ħajjoħdu. U dawn minn tagħkom.
Milli jferrex l-MPL. L-approvazzjoni tal-klabs tal-MPL. Għax l-MPL nerġa' ngħidha di biex toħroġ ċara darba dejjem. Il-Malta Premier League, b'kull klarju għal jaħsbu n-nies mhumiex Dr. Muscat u għal Nabela. Il-Malta Premier League huma qed imexxu ir-rappreżentanza tal-klabs il huma 12 il-klab tal-Premier li minn hawnhekk nilqgħu il-Birza Buġa u ħal-Balzan. Sissa kellna distribution funds, distribution kena 300 tal-Kottonera li jistaborna u Birgu. Imsida Marsa, Ormi u Pieta. Issa l-qoddim ħajkonna komplement ta' timiet, kollha joħduhom għax diġġima bombardjawna bil-telefonati ovvjament kulħadd isaqsi għax ovvjament kulħadd juri interess, però li naħseb hija xi ħaġa pożittiva, hija inizjattiva tajba. Ħafna. Għalqa fidejk Ġun. Naħseb li kienet ferm importanti d-diskussjoni tal-lum ħadd gost. Immissjajtek id-darba l-oħra persa. Pero jiena ġejt id-darba l-ewwel darba. Għax biex ma terġgħux tiġu tamlu li sena bħas sena l-oħra kien kollu ġejt. Ma ħadd ma xejt mija. Issa darba ġejt, da se. Ġuri, issa id-dejn tajtu. Tibżax imbagħad dornik dawra Sewa, sewa. Da sek, da sek. Issa don ġibu l-Amerikani. Ġibuhom aħjar. Ġibu l-Amerikani issa. Għala, fidejk. Tajjeb, grazzi ġest, interessanti kienet, ħadna gost. Nirringrazzjak il-mod kif tkellimt għaxxor kollu u l-iktar għaxxor kollu li l-ek ta' snin twal għal-futbol Malti. Mux għal-ħajben jisbissa, għal-futbol Malti. Kull esekuttiv tal-MFA kien min kien president diħdim tal-futbol Malti. U kull president li kien hemm. U ħafna bħali li kienu ġveri aħna minna fil-kumitat bħal Viktor Kassar. Kolħat jiġbet għal-klab tiegħu m'hemm xi tgħid u jiena ġifieri jiena nirringrazzja l-Alla wara ta' snin kollha għad għandi l-istess passjoni għall-klab tiegħi li kelli 34 sena ilu. Ikun hemm momenti li ngħid ħanolli kollox u tlaqt li hemm ma xbajt. Kelli kont fortunat li sibt mara li tħobb il-futbol daqsi u tfal, jiġifieri għax li ma kienx għas-sosten tagħhom daw inti l-bqija ġlied kuljum għax il-bqija da weekend jekk titlef il-ġimgħa għejt li s-sibtu l-ħadd bin-nervi ħad għamlu. Kull minnu fil-klabbijiet, kulħadd jaf xi ġifier daw l-affarijiet. Tiġi tiddependi mir-riżultat tal-futbol, jekk hux ħassiefer, jekk m'intix, jekk hux ħatuħu pjaċir. Ġifieri, ma nirringrazzjaw l-Alla kull minnu involut fil-futbol ġejlek semmejt il-Viktor ilu bħali u kollu ħabib tiegħi sellimlu minnaw. Kulħadd jiġbed għall-klabb tiegħu u naħseb kulħadd jara il-biċċa l-bira wkoll. Importanti li intom qed tisimgħuna u tarawna tidħlu fil-logħba tal-futbol, tiġu l-ground, vera jkun hemm il-logħb fuq it-television, arawhom ukoll, però jekk tistgħu ejjew il-ground għax il-futbol Malti sa jikber. Bikom is-supporters jikber iżjed. Intom tgħinu daqs il-players u daqs il-membri tal-kumitat u daqs l-MPL. Intom tidu tkunu, għandkom dritt gergru, ikdbu u aħna iwiġbukom. Dal-boħra iwiġibkom fuq li fuq xid gergir ukoll li gergirtu għaxettu għaxina għet li bikikara jkollhom in-nies u Slim għawu l-belt u l-ħamrun u tal-belt taħna l-iktar, tal-ħamrun aħna l-iktar. Kolla kellhom ħafna nies kull meta ġil waqt. Il-belt huwa l-aqwa support, kulħadd jafu għax nqogħdu nduru, però ħibs kellhom support sabiħ bikikara wkoll il-ħamrun ukoll Furjana tal-aħħar kellhom ukoll rabkolik kulħadd. Jekk tiġu hemm eppikaw ma' xulxin u ejjew il-ground ħalli tgħadduhom lil tal-belt. Tajjeb, ċaw, narawkom il-ġimgħa d-dieħla.